Mena. A on je kanna. En naspla. Mena dini ja si dža mellasija. Anda l-vera tinduna uwa ħafna sufi, nejdlu jien il-kelma. U tkabbarna għawera kbir, ġifiri ktar għaw il-palatidi, murduma, issa ma tantx għandi palatidi żgħira. Ma tantx, tibqa ħadra ma tinżax din, jiġifieri twaqqaf titwaraq jikrih bħal din. Jinxef u jaqa', isir fertilizer tajjeb, importanti li din siġra kemm jista' jkun m'għandux fertilizzant ta' trap ngħidulu l-MPK jew l-ieħor, għax huwa feħ il-milħ. Il-milħ dis-siġra ma tħobbux. Jiġifieri hi mhix ma tħobbx il-fertilizzant. Minix ħanajdu għali dipendenti fuqu, imma ma tħobbx il-melħ mal-ilma, mal-ġolħamrija tagħha. Jiġifieri għandha eruq sensittivi, l-aħjar li sibt nagħtiha fid-demen, imma flokkien toħma zokk, nagħtih il-bott naqa' sew. U mhix ħanitfala xi kadetta ta' xi ftit żewġ palit l-ewwel li jiġru kemm jaħal mal-ilma ngħidulu l-kelma. Ftakar li kulħadd irid il-vitamini u din bil-waraq biss ma tantx ħadd kampi. Issa jekk titfgħu l-ħam id-demen mazzok, x'aktar x'ha teħerquha. Jiġifieri l-aħjar bedu, id-demen ifimni xi jilliċa ħassibu tarf. Issa bħala frotta twajba ħafna. Tista' titkabbar biż-żarrija imminti ma tafx ħajjoħroġ miż-żarrija, tista' tkun frotta żgħira, frotta bla forma, jew tagħmellek frott qares, ok? L-aħjar tixtri jew waħda jew tlaqqama li tkabbar biż-żarrija, jew inkella tixtri waħda lesta. Imlaqma l-esta, dawn huma l-laqmi l-esti tiegħi din mentalità li niftehmu. Bħala siġra tikber indaqsa, ma tantx ħobb ir-rieħ, dan fil-fatt l-effettu kollu tar-rieħ tibda titqermeċ u x'ilma tħobbu ħafna. U kien tħallija tola waħda sew, jiġifieri tridu toqgħodu attenti żżommuha baxxa x inti l-frott minn fuq ma tilqux. Problema kbir huma l-għasafar għax ma tilħaqx waħda magħhom. Fil-fatt l-għasfur isfar taraħ magħha l-ħin kollu jdur. U l-għammelin tal-bejt. Imma bħala siġrija tajba ħafna. Nagħti parir li minn għandu l-wisam qari jagħmel waħda bħalma għamilt jien, ifimni tagħmel waħda kemm ikollok iddu l-frott. Ok, grazzi.